B'effett minn għada l-ġimgħa sal-ġimgħa tal-ġimgħa d-dieħla se jingħalqu l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi kollha f'Malta u f'Għawdex. Magħhom se jingħalqu wkoll iċ-Child Care Centers. Ħabar dan il-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet ma' Deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici brabta mal-aħħar żviluppi dwar il-coronavirus. B'effett minn għada ser jingħalqu l-istituzzjonijiet edukattivi kollha. B'istituzzjonijiet edukattivi kollha nfisser primarja, sekondarja, post-sekondarja, terzjarja, li allura tinkludi wkoll l-Università ta' Malta. Se jkunu qegħdin jingħalqu wkoll iċ-Child Care Centers. Spjega li wara l-20 ta' Marzu jitħabbar jekk l-iskejjel u mhix se jibqgħu magħluqin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li minn barra l-istudenti l-edukaturi kollha se jintalbu jibqgħu id-dar. Effett dirett huwa wkoll illi l-allima ma jmorrux l-iskola wkoll, u allura l-allima tal-iskejjel tal-gvern mhux se jiġu obbligati li jmorru l-iskola, m'għandhomx dan l-obbligu li jmorru l-iskola. Dwar l-iskejjel tal-Knisja qal li ntlaħaq ftehim biex il-Knisja issegwi d-direttivi tal-Gvern. Jiena kont f'kuntatt kontinwu ma' Father Charles Mallija li huwa il-persuna responsabbli mill-iskejjel tal-Knisja illi għamilna ftehim ma' Father Charles illi kwalunkwe deċiżjoni li jieħu l-Gvern il-Knisja se tkun qed issegwi dik id-deċiżjoni. Ħabbar li l-eżamijiet tal-orali tas-sekk u tal-medsek se jitħassru u għaldaqstant mhux se jitqiesu bħala parti mill-marka. L-għada li ħabbar kwarantina mandatorja, il-Prim Ministru ħabbar ukoll li b'effett immedjat se jieqfu l-attivitajiet kollha tal-massa. B'effett ukoll immedjat imma se nitolbu li l-attivitajiet tal-massa ma jsirux. Kull fejn hemm attività tal-massa, ħlief jekk hija xi ħaġa strettament neċessarja, dawn m'għandhomx isiru. Qal li għalkemm il-barijiet, ristoranti u postijiet ta' divertiment jistgħu jibqgħu miftuħa għandha tintuża diskrezzjoni. Sosta li l-Gvern mhux se jaċċetta sitwazzjonijiet fejn ikun hemm min jisfida d-direzzjonijiet tal-Gvern. Appella diskrezzjoni li fejn hemm stabbilimenti kummerċjali li fihom tinġema l-massa għandha tiġi mis-sidien tal-istabbilimenti kummerċjali innifisom illi ma jinkoraġġux li tattendi l-massa. Qal li l-Gvern tkellem ma' diversi stakeholders fosthom l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol biex il-lob tal-futbol jintlab bil-bibien magħluqa. Dr. Abela ħabbar ukoll li wara diskussjonijiet mal-isqfijiet mit-tnejn li ġej il-Qudies u Rożarju se jixxandru fuq it-televiżjoni. Aktar tard, il-Knisja ħabbret li ħasret il-funzjonijiet reliġjużi kollha, inkluż il-funerali. Il-Prim Ministru żied li fuq livell politiku, il-Partit Laburista mhux se jtella attivitajiet politiċi fil-ħdud. Tenna li s-saħħa tal-poplu hija l-ewwel priorità. Qal li dawn huma deċiżjonijiet skomdi, iżda hemm bżonn li tinżamm il-kalma bil-Gvern huwa lest li juża riżorsi kollha li hemm bżonn. Nirringrazzjaw il-ħidma li saret f'dawn l-aħħar 7 snin ta' Gvern li għandna ekonomija b'saħħitha u reżiljenti li ħsibna għal din il-ġurnata kollha aħna dejjem imxejna bil-politika ta' inġemmaw u jkollna l-fondi biżejjed għal dik il-ġurnata fejn ikollna bżonn. Fl-istess ħin irrikonoxxa li b'dawn il-miżuri fosthom it-teħid tal-lif mill-ġenituri se jħallu dbatijiet għal min jista' l-inqas. Iva dan huwa mument fejn kulħadd trid jerfa' xi parti mis-sagrifiċċju, però żgur li bħala Gvern mhux se nkunu insensittivi għad-dbatijiet. Il-Prim Ministru appella l-kooperazzjoni mill-unions, mill-ċittadini u minn dawk li ħadmu u qal li din hija sitwazzjoni li aktar kemm inkunu maqudin bħala nazzjon aktar noħorġu minnha malajr. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.